Iselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback li tatuli kemm meta tarawni fit-triq, kemm dawk li batuli fuq Facebook ta' Kuxjenza u anke Instagram napprezza ħafna anke s-suġġerimenti tagħkom. Illum se niddiskuti suġġett illi ma tantx niddiskutuh. Dawk li ikunu qegħdin f'relazzjoni miż-żewġa u ma jibqgħux. Ħanitkellmu fuq meta koppja tissepara. U dana kien hemm servizz u għadu dan is-servizz fil-Caritas Malta imwaqqaf mill-mibki l-Monsignor Victor Grek u persuni li qegħdin fil-Young Separated Support Group u persuna li tmexxi offrit illi tagħti aktar informazzjoni dwar x'jiġri fejn hemm madwar 25 persuna li jattendu f'dan il-programm illi minnu nistgħu nitgħallmu ħafna aħna minn xi jgħaddu persuni li jkunu f'relazzjoni miż-żewġa mbagħad tkun spiċċat. Kwalunkwe relazzjoni tista' tweġġa' anke jekk ma tkunx miż-żewġ, imma llum ħanitkellmu fuq dan l-istadju. Miegħi għandi lil Anna Mikallef, nirringrazzjak it-tieni darba fil-programm. L-ewwel wieħed kien meta konna qed nitkellmu fuq il-Monsignor Victor Grek u ħadd grazzi ħafna miegħek. Roni illi huwa persuna fil-Young Separated Support Group illi qabel kien attiv ħafna u napprezza li ġejt hawnhekk biex titkellem fuq l-istorja tiegħek u għandna wkoll il-Georgina illi wkoll benefikat minn dan is-servizz u Ivan Gaffiero illi llum jagħtaw mhux biss bħala għax huwa parti mill-produzzjoni ta' Kuxjenza ma wkoll jista' jagħti il-perspettiva tiegħu għax hu wkoll kien miż-żewġ u mbagħad ma baqax. Anna, inti llum tagħlaq 41 sena separata ilek u kontatt il-vjaġġ tiegħek kemm kien imqalleb. Inti għandek familja li dejjem ħadsib bożza kbira, però kien Monsignor Victor Grek illi fid-disajnijiet kien għallek illi jixtieqek tajnu biex tajn il-persuni li huma separati għax inti għaddejt minna u kellu kien qed jaħseb tajjeb ħafna l-Monsignor. Spjegali kif bdiet din għax imbagħad nibgħet servizz interessanti fih dan il-Caritas. Mela, u li ġara kien illi meta bdew jitfarfru it-tfar bdejt inħossni waħdi u Monsignor Victor Grek ħeġġiġna ħafna biex nibda nattendi is-support group li dak iż-żmien kienet mexxi Matilde Balzan li għadu għaddej sal-lum ir-Rose Group. Jissejjaħ Rose Group għaliex huwa support group għar-romol u separati. Però meta niftakar kont mort l-ewwel darba rajthom ħafna kbar u l-għada reġa' ċempillidhom Victor u għetlu fej blatni għetlu tlaqt. Għalli ħanerġa' nibatek. Għalli erġejja għalli għax għandha bżonnok Matilde, sada tant jiena ma ntbaħħx assolutament xejn. Però meta rġajt mort ġimgħa wara u tkellimt ftit ma' Matilde tilla x'għandhom x'jaqsmu r-romol mas-separati għaliex l-issues li għaddu minnhom is-separati u se nitkellmu dwar dan huma differenti minn meta wieħed jormol. U dak iż-żmien Matilde kienet ħasbet li qaqdithom flimkien għaliex l-ewwel kienet hawn stigma back in the late 90s, din nitkellmu. U apparti mill-li kienet hawn stigma li rat li komuni huwa li tnejn ġarbu telfa u qed irabbu weħidhom. Però mbagħad f'daqqa waħda nġabru xi 4 jew 5 persuni madwari u Matilde qalt li ħoħsibhom inti daw qalt li ibdew iltaqgħu bejnietkom. U fi żmien 6 ġimgħat ngħidlek I felt overwhelmed għaliex ħadd ma kien għadu jaf bih dan il-grupp imma f'daqqa waħda kien hemm xi 16-17 persuna li bdew jirrikorru għall-Caritas biex jattendu dan is-support group. Issa, inti li għaddejt mis-separazzjoni, milli ma tbatija jgħaddi wieħed li jkun, issa jiena nista' nimmaġina, ma nafx ġifieri, milli ma tbatija tkun għaddej. Mela, ħafna drabi ma nisemmaw is-separazzjoni ma l-ewwel nibdew nitkellmu fuq rati u fuq lassi u sejħu dak u sejħu liħor. Però ftit li xejn nitkellmu dwar kif il-bniedem iħossu f'dawk il-momenti, f'dawk iż-żminijiet. L-ewwel nett tħossok imkisser kemm mentalment u kemm emozjonalment. La torqod bil-lejl u laqqas torqod binar. Għandek isa bħal filli kellek ħolma fil-ħajja tiegħek u filli din il-vjaġġ li qed taqsmu mal-persuna l-oħra u filli din il-ħolma issa reality hits u dan il-persuna li jew il-mara jew ir-raġel m'għadhomx hemm. Plus il-ħajja tiegħek titkompli għaddejja titmur għax-xogħol, għandek it-tfal trid
tissostnihom tkun preżenti fil-ħajja tagħhom. Inti il-moħħ tiegħek ikun maqlub. U kważi dan is-sentiment li jiena l-emozzjonijiet kollha u din il-ġrajja vera li kont għaddejt minnha jiena, kważi waħda mir-raġunijiet li għadni immexxi support group minn kella għaddew kważi. U issa ilek 27 sena. Prosit, ħana diftit fuq Roni. Roni, grazzi illi anka Georgina li ġejtu awturu wiċkom għax irridu ngħidu li llum jiena fil-programma ħanuri ebda ritratti għaliex irrid nipproteġi il-persuni li jattendu. Maħniex ħanperċu ebda wiċċu, imma intom għażiltu nirringrazzjakom u aċċettajtu li tiġu. Roni, għatli li kontilek separat madwar 11 sena? Kważi 12. Kważi 12 sena. Milli ma taqlib għaddejt minn ma naddu xi dettalji personali fuq il-każ tiegħek. Ma x'tiftakar 12 sena ilu meta filli tkun miżżewweġ u f'daqqa waħda jispiċċa kollox? Jiena wara ġifieri kif qedtlek li kważi 12 sena separat. Kif isseparajt, all right? Issa waqgħad dalma fuqi, all right? Għax jien anke il-mod kif isseparajt jiena qabel is-separajt u biġri meta tajt il-kuntat ma' l-eks mara, sifirt, mort lurt, kif ġejt lura, insib id-dar vojta. Ġifieri dak kien l-ewwel xokk jiena. Nidħol fil-4 filgħodu d-dar u nsib ġifieri l-mara tiegħi qed tistenna li nsiefer biex titla', okay? Insomma dak għadda. U mbagħad jiena bdejt ngħid ma dan ġara li possibbli. Għax ħadd ma jkun ħadd ma jiżżewweġ biex jissepara, imma mbagħad meta tiġi fiha u jkellek dak it-taħwit, tibda titfixkel, all right? U ftit wara xhur dħalt f'relazzjoni, all right? U għamet 3 snin f'dan relazzjoni u ma rnexxietx. U wara li ma rnexxietx qed jiena m'iniex ippreparat biex nidħol f'relazzjoni oħra, qed jiena għandi bżonn għajnuna, all right? U darba minn qed nikellem tal-familja u kien hemm xi ħadd qal li għax ma ċempilx l-appoġġ jew il-karetas. All right? U qed hekk nagħmel. Qed għandi bżonn għajnuna żgur jiena. Xi ġralek bdejt tħossok waħdek, jien naf xi ġralek. Waqf depression l-ewwel nett. Ma bdejx noħroġ mid-dar. Inti fil-li bil-mara d-dar, fil-li bit-tfal, fil-li tispiċċa waħdek. Qed tifhem. Tibda jiġi ħafna taħwiġa rasek, dalma kbira. All right? Mbagħad qed jiena qed ħanċempel l-appoġġ jew il-karetas. L-appoġġ kienu qalu li ma jeżistix grupp tal-separati, qed ma ħanċempel il-karetas. ċempelt il-karetas u qalu li biex nikkuntattja lill-Anna. All right? ċemplet lil lura, mort hemmhekk, kelmetni, isa ħadet naqra storja tiegħi. U mbagħad qalt li issa ħanibdew nattendu tattendi għal ċertu laqat u bdejt nattendi l-laqat. U bdaw 3 snin li għamilt fil-YSSG. Bdejt niġi fuq saqajja, Marija jena. Għax forsi bdejt tisma' stejjer ta' ħadd ieħor li għadda mill-istess vjaġġ? Eżatt, bdejt tisma' da, tgħid m'iniex waħdi, all right? Tisma' problemi ta' dik u tal-ieħor. U bagħad inti tibda kif jitkellem ħadd ieħor u bil-ġrajiet ta' ħadd ieħor, tibda titgħallem u tgħid tara jiena m'iniex qiegħed waħdi f'did-dinja dal-istat ta' separazzjoni u bdejt u mbagħad bis-saħħa ta' Marija bil-laqat li bdiet tagħmlilna. Jiġifieri bdejt iktar niġi nsejjen kif irid nuħsib li l-nifsi. Interessanti ħafna. Għax jekk inti ma tuħsib lilek innifsek, ma tistax tuħsib il-ħadd ieħor. Ħana għaddi naqra l-Ġorġina, sa nerġa' nsaqsik. Ġorġina, inti għatli li għadek friska, jiġifieri kull milek sentej, però bdejt tmur il-grupp tal-Caritas meta kont għadek fil-proċess. U inti forse t-relata ma li jgħidu Anna laqalu Anna xaddew minna u Roni, inti kif tista' tirrelata ma dan l-uġieħ, ma tistax ma ngħidlux uġieħ, għax bil-fors ħatweġġa fil-li tkun f'sitwazzjoni fejn tkun għaqda mbagħad għal xi raġuni oħra tittinfired. Eżatt. L-istess minn kif semma Roni u inti jkollok ħolma li iżżewwiġt għal ħajtek kollha, ħadd tifforma familja, ħadd tikber ma dik il-familja. Ma ċ-ċirkostanzi xi kultant jinbidlu u ma jkunux kif ħlomthom inti. Jiena fil-każ tiegħi meta bdejt immur il-grupp, fil-fatt għaskon naf bih qabel. U nispera ġifieri li tru dal-programm joħroġ dal-arfin fuq il-grupp biex forsi min qiegħed għaddej minna
u min jinsaf dit tip ta' situazzjoni, jaf fejn jista' jirrikorri. Jien kont fittixt online u sibt dal-grupp, ċempilt, inserta kien Ġunju meta ċempilt jiena, u Anna kienet qalt li issa ħanif u għas-summer break qalt li mbagħad nerġgħu nibdew f'Settembru. Qalt li però ikonna laqa waħda f'Lulju laqa oħra f'Awwissu. Niftakar ta' Lulju ma stajtx immur u ta' Awwissu kont mort u dak kien jisu xi 7 jew 8 snin ilu. U minn dakinhar ġifieri mill-ewwel laqa li mort f'Awwissu mbagħad bdejt immur regolari kull ġimgħa minn Settembru ta' wara. Jien kont għadni fil-proċess ta' separazzjoni, ġifieri l-każ tiegħi kien għadu ongoing. Fil-fatt min jaf kemm ftaħt qalbi manna fuq x'inhu għaddej u x'inhu d-dewmien li qed l-intoppi li kienu qed jinqalgħu waqt il-każ għax ikunu affarijiet li mhumiex fil-kontroll tiegħek, qed tistenna mill-qorti bażikament. Meta tqabbel Ġorġina tal-lum, Ġorġina ta' dak iż-żmien? Baħar jaqsam. Tħalt hemmhekk kull meeting tista' tajt bidmuh nieżel dejjem u speċi ta' imkisra, u tkun imkisra filli għandek il-familja madwarek, filli ġejt waħdek. Fis-sens, kelli il-ħbieb, kelli l-kumplament tal-familja, kelli t-tifla bħala support, imma nasib meta ssib support minn nies li mhux qegħdin direttament ġo l-istorja, ħatiħu tip ta' għajnuna differenti. Plus li inti qed tisma' minn xi xaddej ħaddieħor u minn xi xadda ħaddieħor, kulħadd bl-istorja differenti tiegħu, ġifier taħat mill-istess. Imma fl-istess ħin inti kif semma Roni, tajt ara jiena m'iniex waħdi għaddejja minn dal-proċess, għaddejja minn ditbatija kollha, u forsi bil-kelma li qarroni dakinhar ħadd xi ħaġa jiena, u forsi darb'oħra qatt kelma jiena u xi ħadd ieħor. Dik il-push, dik l-għajnuna li kellu bżonn. Proset. Ivan, kemm tifhimhom kemm il-Anna, ir-Roni u l-Ġorġina, inti għandek żewġ tfal, iż-żwieġ ma kienx irnexxa wara 14-il sena. Iż-żwieġ kemm tifhem dan il-proċess ta' uġieħ meta tinfired. Eżatt, vera, fil-fatt inki meta nismagħhom qed ngħid mela ma kontx jien biss li tħoss dak il-ħafna peace u momenti diffiċli. Per eżempju, meta smajt lilek Roni u anke lilek ġifieri kollha qed nieħu pjaċir ħafna nismakom għaliex inti dak iż-żmien tas-separazzjoni inti tara dalma. U tiġi fixxa, jiena għaddejt minna bħala fixxa ngħidilha jiena li missejt kważi anki faqar, ma kellix niekol, ma kelli xejn, trid tara fejn ħatikri filli għandek id-dar u filli m'għandek xejn. Ġifieri u huwa l-iktar żmien, mhux speċjalissa li huwa żmien pereżempju jiena niftakar kont isseparajt dan iż-żminijiet li qegħdin fihom bħalissa u kien ġej il-Christmas. Meta int ma jkollokx flus biex tixtri regali tal-miliet għat-tfal tiegħek ma tistax tiċċelebra l-miliet. U għalhekk minn kemm hemm ħafna telespettaturi Marija li bħalissa qegħdin jarawna u għaddejjin minn din is-sitwazzjoni li ta' kuljum nintaqa' ma' dawn l-istejjer u hekk u nies dejjem jgħidulek bħalissa minn xi xejn għaddejja għadni tielaw niżlaw tiela l-qorti jew bl-avukati kemm trid tħallas flus, tifhem? U minn kemm hemm nies li qegħdin bħalissa d-dar illum bħalissa f'dan il-ħin u qegħdin jgħidu mela mhux weħedna. U llum għadkom ma tafux kemm qed tagħmlu ġid f'dan il-programm verament Marija qed ngħidlek li bis-saħħa kemm tal-grupp li tmexxi inti u ngħidlek vera proset biex kien nies jagħmlu kuraġġ jqumu minn hemm. Pereżempju jien l-eks mara tiegħi għadni ngħidna sallum il-ġurnata. U ġieli nibata ngħidilha mur gruppi, mur ħadd li tintaqa' man-nies imma għada lura ħafna għal-kemm issili separat 17 sena, imma għada magħluqa ħafna fiha nnifisha. U daw il-gruppi meta nara mbagħad nies bħalkom li intkom mortu ilkom daw is-snin kollha u llum things got qomtu minn hemmhekk u ġvera ngħid anke telespettaturi li hekk qegħdin bħalissa f'dik id-dalma hekk tħarsu kemm lejja things got illum il-ġurnata qomt fuq saqajja. U anke tara li daw il-ħbieb tagħna tagħmel vera kuraġġ. U lilek ngħidlek kompli b'dik l-enerġija li għandek għal dan il-grupp. Roni, kemm tgħaddu anke forsi għandna mill-ġudizzju tan-nies il-biża' illi ġieli anke forsi fil-familja li qisek tħossok inti inqas minn ħadd ieħor
jekk tmur fuq ix-xogħol, oħrajn komplew għaddejjin bil-familja u relazzjoni sejra tajjeb, forsi fil-familja tiltaqgħu u l-oħrajn miż-żewġin u bil-familja u inti le, kemm tgħaddim il-ġudizzju jew tħossu forsi ma jkunx hemm ġudizzju ma inti tħossok inqas. Iktar tħossok Marija. Iktar tħossok pereżempju innaf kif qed tgħid inti jkun hemm gathering tal-familja, barbecue jew ikla hekk, ħadd ieħor ikun mal-partner jew mal-mara tiegħu u inti waħdek. Tħossha, tħossha vera tħossok skomdeta kbira, tgħid ara fiex ġejt jien u tibda tgħid ara għax kellu jkun dan u għaliex jien ma tkunx komdu. Ma tkunx komdu bis-sitwazzjoni. Kważi isek tibda tgħid aħjar ma ġejt xejn għax tibda tħossok iktar għamillek ħsara għandna ġil tiftakarhom daw is-sentimenti fil-passat. Niftakarhom żgur għaliex huma ġrajiet li għexthom. Ħadd ma jħassallek minn memorja, ma speċjali episodji bħal dawn li huma daqshekk tqal. Però fl-istess ħin huma dawn il-momenti li jkabruk ukoll. F'dak il-moment ma tkun ma tibda tara kif semmejna tara dlam. M'intix qed tara xejn li huwa sabiħ. Però by time meta inti tibda taħdem aktar fuqek innifsek, fuq it-tajjeb tiegħek u fuq in-naqqasijiet tiegħek, aħna fil-grupp ma niddiskutux għalkemm huwa therapeutic support group ukoll għaliex apparti li nġibu speakers imma llum il-ġurnata anke qed ikun hemm miegħi counselor minn tal-Karità stess illi mmexxu dawn it-therapeutic sessions. Imma l-importanti li hemmhekk naħdmu fuqna nfusna, fuq l-emozzjonijiet tagħna. Inti semmejt anka kif tħossok u kif qed tiġi marġinat jew labelijat jew iġġudikat minn nies. Kemm qegħdin fi 2025 għadhom jiġu n-nies u jgħidulek jiena laqqas fuq ix-xogħol ħadd għadu ma jaf li qed nissapara. Għax qisha xi ħaġa Xi tabu. kera li ġrat li jisni għamil xi ħaġa barra minn hawn li qed tiġri li xi ħaġa li mhix tas-soltu. Meta mbagħad jinfetħu jaraw li hemm persuni oħra bħalhom, huma stess mbagħad jibdew jiftħu aktar, jarfu aktar il min jafdaw ma' min se nitkellem fuq il-xogħol. U fuq xi xandi naħdem l-aktar għaliex inti jkollok anke aċċerna li ħafna Ivan. Fil-basket tiegħek għandek tunnellata ta' affarijiet. U kif qegħdin ngħidu fejn se tmur toqgħod, it-tfal, saħħti ma nistax moħħi mob biżejjed. Għandek il-proċedura tal-qorti, titqabbad l-avukat, flus ma jkollokx, għandek biżejjed biex tiekol. U dawn l-affarijiet minkejja nerġa' ngħid li qegħdin fi 2025 xorta qegħdin taqgħu magħhom. Waħda mill-affarijiet hija mbagħad fejn semmur noqgħod. Naf persuni li jgħixu fil-garaxxijiet, naf persuni li qed imorru joqogħdu mal-ġenituri. Bit-tfal b'kollox jgħixu ġo kamra waħda. U qed iħossuhom soffokati wkoll anke qed ibatu magħhom il-ġenituri għaliex il-ġenituri. Allura taqbel Mivan meta qal li għadda mill-faqar x'naf li vera għadda mill-faqar. Ħafna iva. Jiena niftakarni anke jiena stess, jiena niftakarni ma kellix 10 cents 5 biex nixtri ħobża. Biex nixtri ħobża. U min kien jarani peress li missieri kien bini li dar u kien ġibinna ħwejjeġ minn barra, min kien jarani barra jarak l-mlibsa ma jindunax. Sakemm fl-aħħar one fine day niftakar darba minnhom mort biħejt id-deb. Ommi skoprit li biħejt id-deb, mort biħ id-deb biex nixtri l-mediċina ta' tfal. Għartlara ma nkunx naf li tmort biħ id-deb. U hemmhekk imbagħad ovvjat ftaħt qalbi mbagħad mal-ġenituri tiegħi u grazzi għal-ġenituri tiegħi li waqfu miegħi imma mhux kulħadd u x-xhur tiegħu b'dan il-mod. Jiena nista' ngħid li missieri u ommi mhux biss rabbew lili imma għenuni nrabbi lill-uliedi, appoġġawni f'diversi sitwazzjonijiet ta' ħajti. Illum il-ġurnata ma ninsewx ukoll in-nannit jaħdmu. Voldiri xi kultant tmur għand il-ġenituri tiegħek, qed ikunu ta' piż kbir ukoll għall-ġenituri għaliex il-ġenituri qed iħossu l-istat li sabu ruhom uliedhom, iridu jifqu magħhom imma ma jistgħux bil-kondizzjonijiet ukoll ta' saħħithom il-ġenituri. Voldiri hemm ħafna miet. Aħna hawnhekk iridu nkoll ngħaddu messaġġ x'jiġri f'dan il-grupp. U f'dan il-grupp
apparti li inti l-onet, se tħossok welcome dalix ma' persuni li U għatti tiltaqaw darba fil-ġimgħa u fejn tiltaqaw il-Caritas stess. Għanna nitaqaw il-Caritas. Il-Ħamrun. Il-ċentru tal-Caritas, Mountbatten Street. U niltaqaw kull nar ta' erba, kull ġimgħa mis-6:30 sa 8. U min irid jattendi x'irid jagħmel? Issa min irid jattendi jista' jċempel fuq 22-19-00-2219-9000. Hemmhekk iħalli jismu n-numru tat-telefon, iċċempel il-counselor lill-persuna għax isir naqra ta' assessment biex inti tkun taf ukoll f'liema stadju l-persuna qiegħda. Il-counselor mbagħad tgħaddi lili l-informazzjoni tal-persuna ġdida li tkun dieħla, ħalli sabiex niltaqa' magħha anke l-persuna nagħmilha welcome fil-grupp. U mbagħad once li nibdew niltaqgħu hemm temi varji li huma inkomuni li qed joqtuna x'għandek il-proċess tal-maħfra, għandek il-proċess tar-rabja, għandek il-proċess ukoll ta' kif se nibda nibni fiduċja. U dawn huma wkoll ikunu noqqasijiet illi ittieħdulek meta seħħet is-separazzjoni għaliex inti mo speċjali anke jkun soffrejt innaf betrayal pereżempju. Allura inti tħossok isu ma kont xejn ta' valur għall-persuna jiena meta l-persuna kont qed ninqaqad miegħu. Għax interessanti li meta xi ħadd jittradik, inti tħossok parti mit-tradiment fis-sens li qisu inti titfa' fuqek il-ħtija li forsi jiena torti għaj għamil xi ħaġa ħażina. Għax inti tibda tieħu l-guilt, tibda tieħu l-blame, u mbagħad isek ma dawn kollha tibda titlalek ir-rabja mbagħad tittamel isek revenge, dawn huma kollha l-proċessi li tgħaddi minnhom. Però naħdmu fuqhom. Qegħdin lejn l-aħħar, Georgina, inti għattilna kont imkissra u llum alla jbirek tidher tajba. Min qed jismana llum qed jara l-programm u għaddej bħalissa, u allura inti tifhem dik id-dalma, tifhem dak l-uġieħ u tkissir li semmejt, x'kuraġġ tihom, x'kelma ta' parir tagħtihom il daw in-nies? Mela, xi ħaġa li dejjem tatni ħafna kuraġġ, għandna dejjem it-tambrinna f'moħħna count your blessings. Dejjem kienet tgħidilna. Jiġifieri anke meta tkun għaddej mill-iktar żmien ikraħ fejn qed tara kollox iswed, xorta hemm xi ħaġa żgħira li hija blessing u tittaħseb fuqha u dik ittik il-kuraġġ biex inti tkompli tiġġieled biex terġa' tiġi fuq saqajk, terġa' tiġi ftijak u minn hemm imbagħad. Roni, u l-parir tiegħek, inti li kont f'did dalma li semmit Georgina, il-dat batija, dat kissir tal-moħħ li tibda tgħid ma nafx fejn se nagħti rasi, x'parir tagħti lil min għaddej bħalissa minn dawn iż-żminijiet diffiċli? Il-men qed jarana ngħidlu illi illum il-ġurnata għandek ħafna min jgħinek. All right? Il-Caritas hija waħda minnhom. Jiena il-Caritas bidlitni totalment, okay? L-kieku ma kienx il-Caritas jiena ma nafx jkun ispiċċa. All right? Issa l-importanti Marijimma li meta tibda daw il-laqat, all right? Mhux waqt li kun qed tmur il-laqat tidħol fi relazzjoni oħra u mbagħad tieqaf mill-laqat għax hija f'relazzjoni. Jiena ma għamilx hekk. Jiena all right bdejt il-laqat dħalt f'relazzjoni issa kombinazzjoni il-mara li qiegħed magħha bħalissa l-partner hija waħda mill tend il-grupp, all right? U inna 7 snin nofs diġà. Imma ma waqafx il-laqat. Għajna għaddejjin, all right? Il-laqat għodna nattendhom sa ġunnu tal-bieraħ, all right? Għax il-laqat tagħna hija 2, all right? U dejjem jgħalmuk fuq ir-reżiljenza, kif tkun fuq saqajk, fuq kif għandek tkun grat, all right, għall-affarijiet li għandna madwarna llum, jgħalmu kif għandek tkun iktar pożittiv, all right? Imma importanti ħafna li l-laqat ma twaqqafhomx, tibqa' tmur, għax inti meta tibqa' tmur imbagħad inti dejjem tibbildja. Qatt m'inti built enough, qatt m'għandek enough inti, dejjem tibbildja fuq li smajt qabel u dejjem titgħallem biex inti timxi l-qudiem fil-ħajja. Kif rajtu l-istejjer ta' Anna, Roni, Georgina u anka Ivan, inti bħalissa li tkun f'did dalma tibda tara kollox impossibbli. Imma mhux vera, kollox huwa possibbli, aħna għandna l-fidi falla, ta' jkollok il-fidi tibqa' dejk, il-Monsignor Viktor Grek illi ispira lil Anna biex twaqqaf dan il-grupp jiena
Monsignor Victor Grech nħobbu ħafna bkejtu ħafna wkoll u nibqa' nitolbu l-barka onestament. Jien nirringrazzjakom ħafna. Min irrid jagħmel kuntatt kif qalet għandna iċempel il-Karita, serġi ripet il-numru. Il-numru huwa 22-19-000-22199,000. U forsi anke l-paġa ta' Facebook ta' Kuxjenza u ta' Karita. Facebook jista' jibgħatu messaġġ fuq Messenger. Għalhekk. Podriem ħafna faċli xafejn ċempel. Li nista' ngħid mal-ewwel huwa illi jiena naf diversi persuni oħra bħal Roni u bħal Georgina. Narhom deħlin mill-bib imkisrin, għadni niftakarhom deħlin bidmuq fajnejhom u nikbi magħhom. Mbagħad meta tibda tarhom pass pass ngħid kobbor kemmu kbir Alla. Għaliex minkejja dan kollu ngħidu kif inhi. Aħna at the end of the day il-persuna tittamel il-mod. Ħajkolli nieqaf, grazzi lid-direttur Marco Spiteri, grazzi lil dawk il-kameramen li qegħdin miegħi ġew u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll, segwu Kuxjenza wkoll fuq Facebook u anke Instagram u grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.